L-esponent tal-establishment Nazzjonalista Andrew Borg Cardona iddikjara li wara r-rebħa Laburista fl-aħħar elezzjoni qisu nħasset li nfetħet fossa tad-drenaġġ. Borg Cardona magħruf aħjar bħala Il-Boċċa għal dan f'artiklu ppubblikat mix-Shift News, magħruf għall-qrubija tagħha mal-establishment Nazzjonalista, kif is-sit ta' sikwit jintuża biex itellaq attakki lejn kull min ma jmurx għalajn l-istess establishment. F'dan l-artiklu li tratta l-qasam tal-libertà tal-espressjoni b'mod partikolari l-protezzjoni tal-ġurnalisti, b'mod konvenjenti l-awtur naqas milli jsemmi kif pajjiżna kien se jkollu liġi antislab saħansitra qabel id-direttiva Ewropea li kieku ma kienx għal vot kontra tal-oppożizzjoni. Dak li pajjiżna kien se jdaħħal f'dan il-qasam kien saħansitra aktar b'saħħtu mill-protezzjoni li toħroġ mid-direttiva msemmija. Borg Cardona argumenta li skontu waqt il-kampanja elettorali l-Partit Laburista qatt lura. Iżda wara li ngħaddew il-voti fl-aħħar elezzjoni ġenerali qisu tneħħa Għatu ta' Fossa tad-drenaġġ. Dan għaliex skontu l-fatt li l-Partit Laburista beda jinnota l-fatt li l-ħna konservattivi u estremisti tal-Partit Nazzjonalista reġgħu bdew joħorġu fid-der, kien każ fejn il-Partit Laburista ħareġ jattakka.